Il-preżenza sagra tammar fil-jien tiegħek ta' ġewwanet bħala il-pedament tiegħek. Il-preżenza sagra tammar fil-preżenza ta' oħrajn, tammar fil-preżenza ta' tfal żgħar u fil-kumpanija ta' dawk li jbatu. Il-preżenza sagra hija għalhekk misteru moħbi fejn jaraħ kulħadd, moħbi fil-beraħ. Il-qofolu li tkun miftuħa lih mhijiex moħbija fis-sens li jara biss min ikun mitħla ta' xi sigriti. Mhijiex ħaġa esoterika. Il-preżenza sagra hija moħbija fis-sens li sabiex taraha jeħtieġlek li tkun tafda u tkun miftuħa liha. Fidi bħal dik hija infassla illi tiġri bħala parti mill-inkarnazzjoni kosmika. Dan huwa il-verb illi jsir inkarnat fina il-koll. Dwar il-preżenza sagra moħbija fil-beraħ fejn tidher Ġesu iserħilna rasna. Għax ma hemm xejn moħbi jekk mhux biex jingħaraf, u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U jgħidilna biex nisimgħu b'attenzjoni, inkunu miftuħa għal dik il-preżenza. Imma x'jiġri jekk ma nismax għax saddejt widnejja? Jekk jiena ma ninfetaħx għal misteru qaddis inkun qed nitwarrab minnu. B'hekk l-aċċess li jkolli għalih jinstat billi jiġi blukkat mill-preokkupazzjonijiet superfiċjali tiegħi. Huwa dan li Ġesu jrid ifisser meta kompla jgħid u qalilhom oqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl illi tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min ma għandux saħansitra dak li għandu jittieħidlu. Huwa bħalli kieku qal l-aċċess il-ftuħ illi jkollok għall preżenza divina jew tużah jew titilfu. Jekk inti tibqa' miftuħ għal dak il-kanal li jaqdek mal-nifs ta' Alla, il-kanal se jitkabbar u s-saltna t'Alla fik sejra toqrob dejjem aktar. Jiġifieri r-renju t'Alla ser joqrob dejjem aktar lejk. U minħabba fik ikun qed joqrob ftit ieħor ukoll lejn id-dinja. Imma jekk il-ftuħ li jkollok għal dak li hu divin ikun dajjef u nofs kedda, il-ftit ftuħ li jkollok ser jistadlek minħabba ħwejjeġ fik illi jkunu aktar superfiċjali u minħabba it-triks tal-ego, tal-jien tas-soltu. Huwa interessanti li naraw lil Ġesu jagħti parir simili lil mara Samaritana ħdejn il-bir. Weġiba Ġesu kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih laġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Jekk tixrob għalilha l-ilma jiżdied. Aħna sekwit nibżgħu li tassew nafdaw fil-glorja sagra li qed titrasforma d-dinja fina u bina. Nibżgħu ninfetħu għax nibżgħu li nifaċċjaw il-font tagħna stess. Nibżgħu niffaċċjaw id-tbatija ta' ħaddieħor. Nibżgħu niffaċċjaw l-imħabba. X'ironija din meta skont San Pawl il-vera mħabba tkeċċi kull biża'.
Il-preżenza qaddisa illi taqta' kulaġġ tiġi għand kull min jinfetaħ għaliha. Għalhekk huwa tant importanti illi nrawmu dan il-ftuħ. Kif nista' inrawwem dan il-ftuħ? Brother David Steindl-Rast għandu formula sempliċi. Ieqaf. Isma' u azzjoni bit-tweġiba.